Sinjur insemmilkom nilqakom għal edizzjoni tal-programm Flusek u fil-programm tal-lum ser nitkellmu dwar ir-riżultati finanzjarji ta' dan l-aħħar sitt xhur sa' Marzu 2015 tal-Bank of Valletta. U biex nitkellmu dwar dan, l-lum ser ikolli miegħi lil-Charles Borg li huwa l-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta kif ukoll il-Marisa Abdilla li hija l-kap tal-finanzi ta' dan l-istess bank. Insellem lilek Charles kif ukoll lilek Marisa. Charles, il-grupp POV ħabbar il-profitti għas sitt xhur li għalqu fl-aħħar ta' Marzu li għadda x'wassal għal dan ir-riżultat huwa ż-żieda fil-profit. L-ewwel net nixtieq nirringrazzjak tal-istudentna fuq il-programm tiegħek. Iva kif qed tajjeb inti fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena finanzjarja il-bank ippubblika riżultati pożittivi. Rajna zida fl-erjas kollha tal-business tagħna u forsi issa nitlu ftit iżjed fid-dettall matul il-programm. Biss headline figure il-bank il-pubblika riżultati ta' 58.8 million profit qabel it-taxxa u dana kien fuq is-sena l-oħra kien 16% iżjed mis-sena l-oħra, ġifieri roundabout 8 miljuni iżjed mis-sena l-oħra. Naturalment il-qafas kollu ta' dan ir-riżultat kien illi kull erja tal-business tal-Bank of Valletta rajna tkabbir fil-interest margin illi huwa il-qalba tal-bank, ġifieri id-differenza tal-interessi li aħna inħallsuna qalgħu. Hemmhekk kellna figura headline figure ta' 71 million, ġifieri kien tkabbir ta' 15%. U dak huwa il-balk taż-żieda li kellna. Biss ukoll parti importanti ħafna mill-business tagħna huwa il-commission and trading income. Hemmhekk ukoll rajna tkabbir konsistentement ma' snin ta' qabel, ġifieri sena wara l-oħra qed naraw żieda fil-kommissjonijiet u fit-trading income tagħna. Ukoll hemmhekk rajna żieda ta' 14% u l-figura hija ta' 40 million, ġifieri rajna tkabbir sostanzjali. Marisa, forsi l-kollega tiegħi tidħol ftit iżjed fid-dettall ta' dawn il-figuri. Ukoll din is-sena fl-ewwel sitt xhur tas-sena ukoll rajna andament pożittiv fis-swieq kemm lokali u kemm internazzjonali. Kif jafu inti u semmija, il-bank għandu portafolj ta' investiment sostanzjali kbir fis-sal. Allora daw iċċaqli ikollhom impatt fuq il-figuri tagħna. Biss ma rajniex żieda biss fil-revenue tagħna x'naqala u rajna żieda wkoll fl-ispejjeż. Partikolarment tlieta prinċipali rajna żieda fl-ispejjeż tal-informatika tal-IT, rajna żieda wkoll fil-ispejjeż tal-human resources tal-impjegati. Biss naħseb l-ikbar żieda li rajna f'daw l-ewwel sitt xhur ta' din is-sena finanzjarja kienu dawk regolatorji. Il-regolamentazzjoni qiegħda dejjem tiżdied u forsi jkollna ftit iżjed ċans nitkellmu żjed il-quddiem u għal daqstant dina qed timpatta wkoll fuq il-figuri li aħna nippubblikaw. Din is-sena l-ewwel sitt xhur l-ispejjeż kiblu regolatorji kiblu 3 times as much. Ġifieri llum fl-ewwel sitt xhur għandna kost ta' 6.5 million fil-kost ta' regulation. U nanticipaw illi daw l-ispejjeż regolatorji mhux se jonsu ma pjuttost se jiżdiedu. Ġifieri jekk aħna ma jirnexxinniex inkomplu nkabbru l-business tagħna daw l-ispejjeż se jkunu sinifikattivi. Marisa, tista' tispjegalna kif marru l-oqsma differenti tal-operat tal-bank matul dan il-perjodu x'kienu l-fatturi li influenzaw dan il-profit. Iva, iż-żieda fil-profitti meta mqabbla ma l-ewwel sitt xhur tas-sena finanzjarja 2014 kienet primarjament fl-interessi. Iż-żieda fl-interessi ġirat minħabba x-xif sostanzjali li rajna lejn id-depożiti kurrenti jew savings minn flok depożiti għal iktar fit-tul bħal sena jew iżjed. Dawn id-depożiti jattrattaw rata iktar baxxa ta' interess fil-waqt li joffru vantaġġ ta' flessibilità għad-depożitanti. Iż-żieda fl-interessi waslet biex għamilna 15% iktar mis-sitt xhur tas-sena finanzjarja li għaddiet. Ir-rati ta' interessi kemm fis-settur domestiku kif ukoll fis-settur tal-investimenti baqgħu pjuttost baxxi. Iżda dal-fattur ġie kompensat b'volumi akbar b'post speċjali f'investimenti tal-bank. Żiedet oħra li waslu għal dan it-tkabbir fil-profitti kellna wkoll mill-beħħ ta' prodotti finanzjarji wkoll li jeħmil kambju
kif iktar ħanaraw iktar qoddim. Din is-sena il-bank riġa żied it-tħul mill-bejħ ta' prodotti finanzjari kif ukoll lieħ fuq il-kambju. X'wassal għal dan? Iva, kif diġa ċċenajt għalija, il-profitti kibru wkoll mill-iktar bejħ bi prodotti finanzjari. It-tkabbir kien tista' tgħid fuq il-prodotti kollha. Mod partikolari però fil-bank assurance, fl-użu tal-credit cards u koll fil-bejħ ta' prodotti ta' investiment. Min-naħa l-oħra fejn jitħol liħmi l-kambju dan żdied minħabba l-volumi akbar fi ta' transazzjonijiet. Żewġ fatturi li dejjem ikollhom effett fuq ir-riżultati huma l-fair value movement u l-impairment charge. X'impatt kellhom fuq il-profit ta' din is-sena? Iva, il-movimenti tal-prezzijiet tal-investimenti fis-suq internazzjonali kellu impatt pożittiv ħafna fil-PNL tal-bank għal dan is-sitt xhur. Kellna impatt ta' 8.1 miljuni. Dan l-ammont huwa iktar minn nofs l-ammont tas-sena l-oħra, Marzu sen 2014. Dan huwa riżultat ta' iktar konfidenza fis-suq internazzjonali minħabba l-policies li qed jadotta l-Bank Ċentrali Ewropew. Fuq il-punt liħor li semmejt dak tal-impairment charges, il-bank f'dan matul dan is-sitt xhur kompla bl-istess atteġġiament prudenti kif ukoll jimxi fuq id-direzzjonijiet tal-ECB. Tajjeb wieħed isemmi li r-regolatur kemm dak lokali kif ukoll internazzjonali jirrakkomandaw ħafna il-banek in ġenerali biex ikunu aktar prudenti mod speċjali fejn jitlu l-valuri tal-assi meħudin kontra s-self. F'dan l-isfond, il-bank matul dan is-sitt xhur kompla żied il-impairment provisions tiegħu b'4 miljuni meta mqabbel ma' Marzu tas-sena 2014. Minkejja dan kollu il-kwalità tal-loan book baqgħet konsistenti ma' marajniex deteriorazzjoni f'dan is-sitt xhur meta mqabbla ma' s-sena finanzjarja li għalqet f'Settembru tal-2014. Charles, il-direttur jirrikmandaw dividend gross għan nofs is-sena ta' 0.039 għal kull sem. X'tgħidilna dwar dan? Naturalment l-investituri dejjem ikunu qed jistennew id-dividend ta' kull siċċu. U dividend huwa importanti għaliex huwa il-rigal tar-riskju li wieħed illi jkollu fil-investiment. Din is-sena irridu nifmu hawnhekk xi ħaġa importanti ħafna li bażikament il-bank minn il-bidu ta' din is-sena waqa' taħt reġim regolatorju differenti. Kif semmet Marisa, illum il-regolatur tagħna huwa il-Bank Ċentrali Ewropew. Illi jaħdem very, very closely kemm mar-regolatur kemm il-Bank Ċentrali ta' Malta kif ukoll mal-MFSA. Imma ultimately il-deċiżjonijiet jieħodhom ir-regolatur li qiegħed ġo Frankfurt. Issa, waħda mir-raġunijiet u waħda mill-affarijiet importanti ħafna illi qed jinsisti li sibi huwa illi il-banek Ewropej isaħħu l-kapital. U wieħed mill-mezzi importanti kif wieħed isaħħaħ il-kapital huwa billi iżomm il-profitti illi huwa jagħmel matul is-sena. Allura, aħna bħala direttur u l-management dejjem ikollna mistoqsija importanti kemm se nħallsu dividend mill-profitti li nagħmlu. Naturalment hekk hija munita tħares miż-żewġ naħat, jekk inti tqassam ħafna iżomm inqas, jekk inti iżomm iżjed tqassam inqas. U din hija xi ħaġa li aħna ngħaddu kull siċċu. Issa, il-board flimkien ma' l-ECB għaliex importanti li nsemmu u Marisa semmiet ukoll illi bażikament meta niġu biex fir-reġim il-ġdid meta niġu biex inqasmu id-dividend irridu nikkonsultaw mal-ECB u addirittura jridu jaċċettaw illi aħna inqasmu id-dividend. Dawk il-banek illi ma tantx marru tajjeb jew addirittura għandhom xi problemi saħan sitta jista' jkun illi l-ECB ma jħallihomx jaqasmu dividend. Biss il-dividend huwa importanti għax jagħti messaġġ. Il-board fl-ewwel sitt xhur iddeċida li jżomm l-istess dividend payout tas-sitt xhur li għaddew. U bażikament allura kifet tajjeb inti ħanqasmu 3 cents 9 għal kull sehem li għandhom shareholders. Naturalment meta kumpanija tiġi għand il-bank biex tissellef, aħna dejjem ninsistu isma, inti trid issaħħaħ il-kapital tiegħek biex tkabbar il-business. U l-ECB qed jagħmel l-istess ħaġa fuqna. L-ECB qed jgħidilna isma' intom sur bank, sur banek, tridu issaħħu l-kapital tagħkom. Iżjed ma jikber il-business tagħkom, iżjed ma sselfu, iżjed ma jkollkom depożiti, intom tridu issaħħu l-kapital. U effettivament hekk qiegħed jgħidilna wkoll bħala Bank of Valletta.
biex aħna nkunu illi nkunu ċerti illi iżjed ma jikber u l-balance sheet tagħna kibret. F'dawn l-aħħar snin il-balance sheet tal-bank kibret ħafna. Allura rridu nkomplu nsaħħu l-kapital. Aħna dejjem qed ngħidu illi il-policy li kenna one-third, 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 ġifieri terz tmur tat-taxxa. Terz tmur lid-dividend li shareholders u terz inżommuha bħala retained earnings. Dika we have to revisit. U fil-fatt f'dawn l-aħħar sena u nofs, dika konna meċċejni ftit u qed inżommu iżjed milli qed inqasmu. Imma qed inżommu iżjed milli qassamna, ir-raġuni prinċipali hi il għaliex irridu nkom l-aġel bank qed jikber. Iżjed ma jikber il-bank irridu nsaħħu l-kapital. Id-dividend huwa mezz wieħed hemm oħrajn illi forsi ngħid xi ħaġa żgħira żjed il quddiem. Jekk il-bank ħajkompli jikber, il-bank irid isib mezz kif isaħħaħ il-kapital tiegħu. Id-depożiti għal nofs is-sena li għalqet reġgħu żdiedu kif għamel ukoll is-self. X'wassal għal dan meta il-bank qed jiġu kritikant li mhux qegħdin iselfu biżejjed u li max fuq id-depożiti dejjem jonqsu. Importanti li nifhmu għax din hija mistoqsija topika ħafna. Importanti li nifhmu illi il-business tal-bank huwa sempliċi, fir-realtà huwa sempliċi. Jissellefu, aħna nisselfu bħala mid-depożiti u mbagħad inselfu. Issa, il-vantaġġ li għandna aħna bħala Bank of Valletta hija li s-self tagħna li nisselfu aħna, ġifieri d-depożiti, huma ikbar mis-self. U differenza naturalment nkunu qegħdin ninvestuha. Id-depożiti tal-bank fl-ewwel sitt xhur kibru b'9 fil-mija. U dan kien rekord għall-ewwel sitt xhur tas-sena finanzjarja. Illum il-ħaqna figura ta' ftit inqas minn 7.8 billion. Ġifieri 7,800 miljun bħala depożiti. Maqsumin fi t-tnejn, kemm dawk li huma retail, ġifieri dawk li huma tal-popolin, tal-poplu Malti, kif ukoll ta' istituzzjonijiet finanzjari kemm Maltin kif ukoll barranin. Ġifieri id-depożiti kibru il fuq minn 650 miljun fl-ewwel sitt xhur. U dana jindika il-konfidenza li kemm il-poplu Malti kif ukoll l-investituri barranin għandhom fil-Bank of Valletta. Illa li xi ma jkollokx konfidenza f'bank partikolari ma tiddepożitax miegħu, Il-fatt li l-depożiti tagħna żdiedu il fuq minn 650 miljun huwa ammont sostanzjali ħafna. Biss imbagħad mill-banda l-oħra dika tikri għandna problema. Illa għaliex iżjed ma jkollok daw id-depożiti, iżjed trid tutilizzhom, trid tużhom. Issa aħna kif nużawhom? Nużawhom billi nselfuhom. U dawk li ma nsellifx trid tinvesti. Issa meta nħarsu mill-punto di vista l-oħra tas-self tagħna, is-self kiber bi 3 fil-mija din fl-ewwel sitt xhur. Ukoll żdied sostanzjalment. Wieħed irid jara imma fejn dan is-self f'mar fej ġie użat ġifieri. L-ikbar self il-rajna kien principalment fil-personal lending, principalment fil-home loans. Ġifieri rajna żieda fil-home loan book tagħna, ġifieri meta n-nies jiġselfu għad-dar tagħhom. Illi għalina dik hija self illi għandhom l-inqas riskju. Għandhom l-inqas riskju illi għaliex l-istorja turina illi ħafna nies, partikolarment ħafna nies Maltini li jiselfu għad-djar tagħhom dawn qatt ma jiddefoltjaw dejjem jibqgħu ħalsu. Naturalment, sakemm l-ekonomija tkun sejra tajjeb, sakemm l-employment ikun għadu għoli, is-self fuq id-djar għandhom l-inqas riskju. Biss ma żidx hemm hekk biss, żied ukoll f'loqsma differenti fit-turizmu sellifna wkoll f'din fl-ewwel sitt xhur. Ukoll sellifna lill-small enterprises, dawk li aħna nsejħulhom SMEs. Ġifieri rajna żied anke fl-SMEs ukoll. Naturalment, l-SMEs huma l-qalba tal-ekonomija Maltija. Nista' ngħid il-fuq minn 90% tal-ekonomija Maltija huma l-SMEs. U jekk aħna ma nissapportjax das-settur tal-ekonomija, l-ekonomija tistaġna. U għal daqstant komplejna sostnu dil-erja tal-ekonomija Maltija. Il-problema li għandna klarissija waħda, illi bażikament is-settur il-ġodda tal-ekonomija mhumiex capital intensive, ġifier ma jisselfux ħafna, setturi li jiddependu fuq is-servizzi, dawn ma jisselfux mhux bħal-lukanda, tissellef biex tibni l-lukanda.
Tifhem? Allora il-domanda għas-self, il-domanda għas-self fis-settur il-ġodda, fis-settur tas-servizzi, ma tantx hemm domanda għal-self. Biex nista' ngħid li nista' nikkonferma wkoll li ż-żewġ areas tal-business tagħna kemm id-depositi kif ukoll is-self it-tnejn żdiedu. Il-grupp B.O.V. kif taħaresin il-kumplament tas-sena u xi sfidi huma mistennija fil-futur partikularment fid-dawl tar-regolamenti ġodda għall-benek fl-Ewropa. Importanti ħafna li nifhmu li kif għad fil-bidu il-bank illum qiegħed f'reġim regolatorju differenti. Is-sena l-oħra meta konna ntajna, konna spiegajna naqra it-test li konna tnaddu minnu, l-asset quality review u l-stress test. Dak l-eżami għamilnieh biex nitlu taħt regolaturi ġodda, taħt l-ECB, illi qed jaħdmu very closely mal-Bank Ċentrali ta' Malta kif ukoll mal-MFSA. Biss il-reġim huwa reġim regolatorju differenti. Huwa reġim intrussiv ħafna, ġifieri jitlu fid-dettall tal-affarijiet li qegħdin nagħmlu, isaqsu ħafna, they challenge l-affarijiet li qegħdin nagħmlu. Allura effettivament aħna flimkien ma' xi 120 bank Ewropew ieħor għaddejjin mir-reġim kompletament differenti. U daw qed ikunu websin. Qed ikunu websin biex il-banek Ewropej prinċipalment ikunu żjeb saħħithom. Biex il-banek Ewropej ikunu jistgħu jilqgħu l-isfidi tal-futur. B'mod aħjar milli kienu fil-passat. Imma dan jirrikjedi ħafna investiment, jirrikjedi tibdil fil-mod kif aħna noperaw, jiddependi wkoll bil-mod kif aħna niddiljaw mal-klijenti tagħna, requirements ġodda. U wkoll hemm spejjeż addizzjonali, hemm spejjeż partikolarment fejn jidħol fil-ħarsien tal-investituri u fil-ħarsien tad-depositanti. Irrid ngħidlek illi principalment iż-żieda li kellna fir-regulatory expenses kienet immirata principalment biex nsaħħu dik li nsejħu l-deposit guarantee scheme. Ġifieri għal kull depositu li għandna aħna rridu warbu xi flus kontrihom. Biex għal aħħar sqatt jekk inqala xi problema ikollna flus imwarbin biex id-depositanti jiġu mħarsa. U dik qed nagħmluha għal settur lokali biss fil-qoddim u ġiġa bdejna nikkontribwixxu issa hemm ukoll kontribuzzjoni rridu nagħmlu għal skema simili imma fl-Ewropa kollha. Ġifieri qed nagħmlu tajjeb ukoll għal banek oħrajn ġewwa l-Ewropa li hija nsejħu la Single Resolution Fund. Dawn huma spejjeż addizzjonali li aħredu nitlu fihom. Ġifieri mbagħad hemm oħrajn bħal l-ikbar żieda hija u l-ikbar requirement hija t-tisħiħ tal-kapital. Il-kapital huwa l-iżjed ħaġa importanti fil-qasam bankarju. Iżjed ma nkabbru u aħna nixtiequ nikbru, nixtiequ nkomplu ngħinu l-ekonomija Maltija. Iżjed ma nkabbru aħna bħala bank irridu nagħmlu tajjeb il-kapital. Issa il-kapital tista' saħħu billi il-profit retention bħal kif qed nagħmlu bħal kif għamilna dejjem u kif qed nagħmlu issa, biss ukoll hemm metodi oħra billi toħroġ metodi ġodda kif ħriġna fil-passat u aħna qed nitkellmu mar-regolaturi u internament ukoll biex naraw li huma l-aħjar mezz u meta huwa l-aħjar żmien biex aħna noħorġu biex inkomplu nsaħħu l-kapital tagħna. Irridu nkomplu nikbru u dan huwa l-messaġġ. Irridu nkomplu ngħinu l-ekonomija Maltija tikber, irridu nkomplu ngħinu l-settur finanzjarju Malti fit-tisħiħ tiegħu ta' tkabbir, irridu nkomplu nattiraw kemm jista' jkun kumpaniji barranin jiġu joperaw minn Malta għax anke hemmhekk hemm ħafna opportunitajiet. Irridu noqogħdu attenti imma li l-kumpaniji u l-business li nġibu minn barra jkun business li huwa idonju għal-Malta, mhux business kollu, aħna ma rridux kollox. Irridu dak illi iżidinna valur bħala istituzzjoni finanzjarja, bħala Bank of Valletta l-ewwel qabel kollox, kif ukoll għall-ekonomija Maltija biex inkomplu nsaħħu l-ekonomija Maltija fi żmien u fi snin li ġejjin. Grazzi Charles, kif ukoll lilek Marisa. U bekk wasalna fit-tmiem ta' edizzjoni oħra tal-programm Flusek, jien nixtieq nirringrazzja lilkom it-telespetturi tal-li għal darba oħra għażiltu li segwuna l-programm. Flusek jerġa' jkun magħkom bħal-lum ġimgħa fl-istess ħin. Grazzi għall-attenzjoni u l-kumplament tas-serata tajba.